F'tentattiv id-disprat biex jagħmel aktar kredibbli istan tiegħu li se jirritorna iż-żieda fil-paga li ħamil ftehim kollettiv tas-servizz pubbliku, il-Kap Nazzjonalista prova jseħħ lid-deputati tiegħu fid-Dar Ċentrali. News informat mill-ġdid minn sorsi f'dan il-Partit Nazzjonalista li din il-laqgħa spiċċat ma saritx għax ma kienx se jkollha attendenza b'saħħitha b'ħafna deputati iġibu l-iskuża li sejħet mingħajr biżejjed ħin minn qabel. Jidher imma li raġuni vera kienet li ħafna deputati ma jaqblux mad deċiżjoni ta' Alex Burch għax ħaduha li se jkunu qed ibatu xi ħaġa huma direttament biex il-kap jagħmel istant għax m'għandux wisq xi jgħid fir-replika tiegħu għal budget it-tnejn li ġej. B'dak li propona l-kap tal-Partit Nazzjonalista, id-deputati tal-Oppożizzjoni se jkunu l-uniċi ħaddiema f'Malta li se jirrifjutaw li jitħallsu l-kola la darba żieda tal-ftehim kollettiv ta' servizz pubbliku tinkludi iż-żieda tal-għolli tal-ħajja. Esperti legali li tkellmu ma' News ikkonfermaw li huwa obbligu ta' kull min ħaddem li ħallas iż-żieda tal-kola. Għalhekk jekk id-deputati u l-Kap Nazzjonalista jirritornaw iż-żieda kif qed jgħid Alex Burch, dan se jagħmel lill-Uffiċċju tal-Prim Ministru li teknikament joħroġ il-pagi tagħhom jidher mhux konformi mal-leġijiet ta' pajjiżna. Sa dan it-tant fost il-medja indipendenti stant Alex Burch ftit li xejn kienet impressjonata. It-Times of Malta sostniet li wieħed irid jara kif Burch beħsibu jirrifjuta żieda la darba l-ħlasijiet jiġu proċessati b'mod awtomatiku. Anke s-sit la fil-Malta sostna li din ma tidirx li xi żieda moħbija imma tidher li hija ġustament standard it-tip ta' żieda illi seħħ kull meta jiċċaqilqu l-gradi tal-pagi tas-servizz pubbliku. L-istess sistema li tippremja eluf ta' ħaddiema tal-Gvern sempliċement tolli wkoll il-pagi tal-Ministri.